Ministri, segretarji parlamentari u deputati tal-Gvern ma semmew l-ebda investiment li għamlet il-Vitals Global Healthcare fl-isptarijiet Caring Rec, San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, u dan minkejja li l-Vitals ħadu aktar mill-50 miljun euro. Net News staqsa l-deputati tal-Gvern u mawdeħlin il-Parlament, fejn marru il-50 miljun euro. Però ħadd minnhom ma semma investiment wieħed lanqas il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana. Taf sar minnhom il-50 miljun euro li ħadu l-Vitals? F'Għawdex fl-aħħar se jkollna sptar li jxirqilna. Il-Vitals ma x'investiment għamlu? Ma tafx investiment għamlu, Ministru? Aħna favur kull investiment tal-pajjiż. Taf x'investiment għamlu? L-investimenti naħseb jiena tingħataw ir-risposti kollha meħtieġa. Ma tistax issemmi l-investiment wieħed. Wieħed irid jkun kaut meta jitkellem fuq dal-affarijiet. ċerta ma semmejtlix investiment wieħed. Naħseb l-eneb qares għal min ma setax jilħqu u mhux qed jaraf. Ma kuj kollok issemmi l-investiment wieħed. Illi għandek PPP u il-mod kif dal-pajjiż miexi l-qoddim u qed ikollu effett kemm għal ġid tal-pazjenti kif ukoll għal ġid Ma daw ħadu 50 miljun euro. Skont il-Ministru Chris Cardona, il-Gvern assigura l-obbligi kontrattwali kollha. Il-Gvern ikkonkluda b'mod pożittiv ħafna il-negozjati ma' Steward, naħseb illi ikkonkluda b'mod illi jassigura l-obbligazzjonijiet kontrattwali. Il-Ministru Owen Bonnici ukoll ma semmix eżempju wieħed. Ħadu 50 miljun euro, aktar minn 50 miljun euro, però għadek ma semmejtlix investiment għamlu. Ġifieri mhux Ma fejn marru ġifieri 50 miljun, fiex investewhom? ma rrid inwaġġa l-ħadd, ġifieri, però you're missing the wood for the trees. Minnaħat tiegħu il-Ministru Ian Borch għalli qed jaħdmu favur il-ġid tal-pazjent. Id-deputat Glenn Bedingfield assigura li l-Gvern ma berbaq l-ebda 50 miljun euro fil-waqt li Silvio Parnis għalilna li l-kumpanija Stewart Healthcare iserja u b'saħħitha. Miljun euro ħadu l-Vitals, fejn marru? Taf semmi l-investiment wieħed li għamlu? Ma jistax issemmi l-investiment imqar wieħed? Ħalluna nkomplu naħdmu favur il-pazjenti u favur qasam tas-saħħa li tant intelaq għal 25. Ma daw ħadu 50 miljun. Grazzi. Ebqa ċerta li dal-Gvern ma berba ebda 50 miljun. Ma x'investiment għamlu l-Vitals? Il-kumpanija kumpanija serja b'saħħitha li ħatamel differenza fl-isptarija. Semmi l-investiment wieħed? Tkellimna mbagħad mal-web tal-Grupp Parlamentari Laburista li assigurana li jekk immorru l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex naraw l-investiment. Però hu ma semmilniex wieħed. L-Vitals ħadu 50 miljun dawn. Ma tistax issemmi li wieħed? Saru ħafna mod l-Isptar ta' Għawdex u tara l-investimenti li sar.